Il-President ta' Malta George Vella nida l-ewwel edizzjoni ta' il-Festa tal-Festi li se ssir fil-Palazz Verdala bejn il-ġimgħa 28 u l-ħadd 30 ta' April b'Rizq The Malta Community Chest Fund. Waqt it-tnedija l-President Vella qal li mnebħa mill-festi tradizzjonali Maltin u l-ħtieġa li nożżu l-kultura Maltija li tagħmilna uniċi, din attività għandha sservi ta' introduzzjoni għall-istaġun ferm mistenni tal-festi. L-iskop ta' dan il-festi li qegħdin nagħmlu, ovvjament, qed norbtuhom ma' dħul li mbagħad imur għal ġid tal-Community Chest Fund. Jiġifieri min jiġi hawnhekk ikun qiegħed jirrikreja ruħu, ikun qed jieħu gost, ikun qiegħed jgħin biex inġeddu t-tradizzjonijiet tagħna, però fl-istess ħin ukoll ikun qed jikkontribwixxi għal għan nobbli li sfortunatament ħafna nies jiġu bżonn l-għajnuna tiegħu. Daniel Kawki, id-direttur artistiku tal-attività, qal li l-Festa tal-Festi għandha tipprovdi għarfien sħiħ ta' x'inhi verament il-Festa Maltija, il-volontarjat li jmexxija, kif titħejja u l-artiġjanat u tradizzjonijiet relatati magħha. Is-Sur Kawki spjega li din l-attività se tiftaħ il-ġimgħa filgħodu b'attivitajiet edukattivi għat-tfal tal-primarja fil-Palazz Verdala. Bħala parti minn din l-attività, 40,000 student tal-primarja se jirċievu foljet b'informazzjoni dwar il-Festa tradizzjonali Maltija. Dan jinkludi fatti fuq il-festi, kalendarju tal-festi, taqbiliet, attivitajiet u lob bilan li jkattar l-arfin dwar il-festa, il-banda u dak kollu marbut magħha fost it-tfal. Il-ġimgħa 28 ta' April fil-għaxija se ssir l-ikra tradizzjonali Maltija bis-sem ta' komiċi u kantanti Maltin. Imbagħad la das-sibt se jsir kunċert mill-band popolari The Travelers. Il-Festa tal-Festi tiġi fit-tmiem għal-ħadd bil-quddiesa u bil-marċ il-kbir bis-sem ta' diversi għaqdiet tal-banda. Waqt it-tnedija tkellmu wkoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fost oħrajn.